Insemmilkom fismi, fismilkom Kumitat Ġenerali u s-sezzjonijiet laqda Gazin Banda San Filep tixtieq tgħaddilkom messaġġ għal dawn il-jiem tal-aħħar tas-sena. Din is-sena kienet sena ta' ħidma illi fiha laqda komplet tkabbar ir-rol tagħha fil-komunità tagħna ġewwa ħaż-żebbuġ. Minn barra il-festa laqda irnexxiela tagħmel numru ta' attivitajiet oħrajn matul is-sena fejn il-membri tagħha f'sezzjonijiet differenti wettqu il-programm kif kien imfassal matul is-sena ta' qabel. Fost waħda mill-iktar events importanti kienet it-tifkira li għamilna lil wieħed mill-presidenti passati ta' din il-laqda Dun Loret Kallus. President illi ħalla impatt qawwi mhux biss fuq laqda iżda wkoll fil-komunità ta' ħaż-żebbuġ. Laqda wkoll ħejjiet programm għas-sena d-dieħla fejn se nfakkru il-150 sena mill-miġja tal-istatwa ta' San Filep. Programm fuq mebda ta' 4 xhur fejn fost affarijiet oħrajn hemm imħejji oratorio ġdid, hemm imħejji wkoll reenactment ta' l-ġrajiet li seħħew 150 sena ilu u hemm ukoll imħejji pubblikazzjoni u symposium sabiex inkunu nistgħu niddokumentaw aħjar l-avvenimenti ta' dawk iż-żminijiet. Jiena flimkien ma' sħabi nixtieq nuża dan il-messaġġ sabiex nifirħilkom tal-ħidma kbira li wettaqtu, inkompli nħeġġiġkom sabiex issibu postkom f'din il-laqda u nixtieqilkom jien sbieħ għall-aħħar ta' din is-sena, jien fil-miliet flimkien mal-familja tagħkom sena ġdida, sena illi tkompli s-saħħaħ ir-rol tal-aqda tagħna fil-komunità ta' ħaż-żebbuġ. Grazzi ħafna.